Għadna kif smajna l-aħbar ta' Ġesu dwar l-aħħar tad-dinja. Għalilna li se jitqalbu l-kwiekeb, ix-xemx tiddallam, il-qamar jgħib. U Ġesu fl-aħħar tal-Vanġelu jgħid li ma jgħaddix dan in-nisel qabel ma jiġri dan kollu. Imma kemm għaddew nies qabilna, għadda kemm il-nisel qabilna u qisu ma ġarax dan kollu, mela għalfejn qiegħed jgħid Ġesu? Għalli ma l-aħħar tad-dinja qiegħed jirreferi Ġesu f'dan il-Vanġelu. Għax imbagħad jerġa' wara li jgħid ma jgħaddix dan in-nisel qabel ma jiġri dan kollu, jgħid kollox jgħaddi ma kliemi ma jgħaddejx bħalli kieku qiegħed jgħid isma' jiena dal qiegħed ngħid nittimbraħ, qed ngħid il-verità, qed ngħid is-serjetà. Għalli ma l-aħħar tad-dinja qiegħed jirreferi Ġesu. Jekk għadu ma seħħx l-aħħar tad-dinja. Ma nafx jekk tiftakru x'imma fil-Vanġelu insibu darb'oħra meta is-sema ddallam, meta x-xemx iċċajpret, meta sar terremot, meta tqallbu l-elementi. Tiftakru meta fil-Vanġelu? Meta Ġesu imut fuq is-salib. Hekk jew le tiftakru isir it-terremot, ix-xemx tiddallam. Għaliex? Għax dak kien ukoll l-aħħar tad-dinja. X'jiġifieri l-aħħar tad-dinja? Dakinhar kien l-aħħar tad-dinja. Id-dinja l-qadima, id-dinja tal-egoiżmu, id-dinja li tibbaża kollox fuq l-apparenza li jidher l-iktar importanti, il-flus l-iktar importanti, min għandu l-iktar onuri l-iktar importanti. Dik id-dinja mal-mewt ta' Ġesu, dik id-dinja ntemmet spiċċat. Dik id-dinja ntemmet mal-mewt ta' Ġesu. Id-dinja ta' Adam u ta' dnub tiegħu, allura l-egoiżmu li naħsbu fina nfusna, l-iktar importanti kemm għandna flus, kemm għandna onuri, jew l-iktar importanti kemm nidru aħjar mill-oħrajn, dik id-dinja spiċċat mal-mewt ta' Ġesu. Għalhekk mal-mewt ta' Ġesu kien hemm it-terremoti, iċċajpret ix-xemx, jgħidilna l-Vanġelu, infetħu l-oqbra, id-dinja spiċċat. U interessanti ħafna li dik id-dinja tispiċċa kull meta jien, kull meta jint, kull meta kull wieħed u kull waħda minna. Id-dinja ta' dnub ta' Adam, kull meta aħna nġibu ruħna kif ġab ruħu Ġesu, dik id-dinja tispiċċa. Meta jint taħfer il-mara tiegħek wara li tkun weġġietek, meta jint tieħu paċenza bir-raġel tiegħek nervus, meta jint tilqa' l-itfal tiegħek anki jekk weġġewk u offendewk, dik id-dinja qed tispiċċa. Id-dinja ta' Adam tkun qed tispiċċa. U għalhekk tħoss ħafna taqlejb ġo fejk, u għalhekk tħoss ħafna rabja ġo fejk kultant, u għalhekk tħoss ħafna uġieħ ġo fejk, taqlejb ġo fejk, il-Vanġelu qilna jkun hemm dwejjaq. Mela ma tiddejjaqx biex tilqa' u terġa' taħfer mill-ġdejd, mela ma tinkwetax meta xi ħadd iweġġek u tipprova terġa' tilqgħu. Dak il-ħin però tkun qed tispiċċa id-dinja, int tkun qed tgħin biex tispiċċa id-dinja tal-bniedem il-qadim, tal-bniedem ta' dnub. Tkun qiegħed tgħin biex tispiċċa l-magna tal-ħażen. Kull darba li aħna nippruvaw nġibu ruħna kif ġab ruħu Ġesu. U dejn kull darba li tiġri però tħalli fina rridu nħarsu għalija. Ħarsu lejn Santa Margherita. Ħarsu lejn Santa Margherita għexet fi żmien simili ħafna bħal tagħna, jiġbaħ ħafna lil tagħna. Saħansitra Santa Margherita ġiet minn familja pagana. U kif spiċċat, kif temmet id-dinja l-antika, id-dinja tal-bniedem egoista, tal-bniedem il-ħażin, Santa Margherita? Billi ħadet fuqha bħal Ġesu fuq is-salib. Mietet bħal Ġesu fuq is-salib biex ma tgħix skont id-dinja ta' dnub ta' żmienha. Biex ma tgħix skont id-dinja tal-pjaċir ta' żmienna. Biex ma tgħix skont id-dinja tal-poter, saret imperatriċi Santa Margherita f'din id-dinja, u xek meta ħa grazza magħha u libriju, setet kellha pożizzjoni fis-soċjetà, imma dik id-dinja Santa Margherita spiċċata fija fil-persuna tagħha. Spiċċata għaliex għax għażlet id-dinja tal-imħabba, id-dinja tal-maħfra,
id-dinja tal-ħnina, id-dinja li kultant tidbati biex timxi biex tgħix il-valuri ta' Ġesu. Għalhekk mela bir-raġun Ġesu qal ma jgħaddix dan in-nisel li ma jiġix dan kollu, id-dinja tispiċċa, id-dinja tad-dnub tispiċċa kull meta jien, int, kull wieħed u kull waħda minna nippruvaw neqfula u nirraġunaw mod ieħor. Meta tmur fejn xi ħadd tajjeb u jgħidlek u iwa ara kif ejja ħanirranġaw kif din tibroma anki jekk mhix tiegħek. Tgħidlu leħej, dik ma nibromiex anki jekk mhix tiegħi, ma nħodix għax mhix tiegħi. Ma nħodix. Jien ma rridx insir sinjur fuq dak li taħt ieħor. Dakinhar int qed bagħti bħal Santa Margherita, martirju żgħir bħal Santa Margherita, imma dak il-ħin qed tispiċċa id-dinja il-qadima, id-dinja ta' Adam, id-dinja tal-egoizmu. U aħna fid-dinja li qed ngħixu fiha għandna diversi sitwazzjonijiet tafux illi niġu challenged, niġu sfidati, miż-żgħar sal-kbar. Niġu sfidati biex ngħixu skont id-dinja ta' ġiplaw, id-dinja tal-apparenza, id-dinja tal-poter, jew inkella ngħixu skont id-dinja tal-imħabba, tal-ħnina, tiegħek u tiegħi tal-ġustizzja, tal-verità. Kultant gidba żgħira ta' tista' tbiddel ħafna affarijiet. Immaġinaw xiġri. Kif kollok tieħu tabib biex xi ħadd li jkun għadu f'sensieħ tajjeb jiffirma dan it-tabib li mhux f'sensieħ, f'testament. Immaġinaw xiġri. Gidba żgħira sempliċi, imma arax diżastru toħloq. Arax diżastru toħloq. Bħaġa bħal din. U kemm rridu noqogħdu attenti u kemm verament rridu kultant inweġġew ġo fina biex nimxu biex ngħixu skont din id-dinja l-ġdida ta' Ġesu. Però din hija d-dinja tal-verità ta' fux, hija d-dinja tal-imħabba. U il-parroċċa dan hu li tagħmel. Jiena ġejt hawnhekk nirringrazzja lil Alla likom, għas-saċerdoti tagħkom, għal kull wieħed u kull waħda minnkom għal dak li tagħmlu, għall-imħabba li għandkom lejn il-batuti, l-imħabba li għandkom lejn il-persuni li huma fid-djar, il-morda tagħkom. Nirringrazzja lil Alla għal dan kollu. Nirringrazzja lil Alla għal ħafna volontieri li hawn miż-żgħar il-grupp sabiħ tal-Abbatini. U tiddejqgħux li jkun hemm uħud minnkom mill-parroċċa tagħkom li jiddeċiedu li taraw żgħażagħ li jridu jiddeċiedu li jkunu nies li jagħtu ħajjithom għal Ġesu bħal Santa Margherita. Kemm tfajliet kif ukoll ġuventur. Tiddejqgħux, mhix triq faċli, għax tmur bil-maqlub ta' kif timxi d-dinja. Temm id-dinja, tispiċċa d-dinja tal-flows, id-dinja tas-suċċess, dik tispiċċa dik id-dinja, meta żagħżugħ jażel li jsir qassejs, imma tibda dinja oħra sabiħa ta' fawx. Dinja oħra ta' mħabba, dinja ta' ħniena, li fija l-impenn, mela le, u fija tbatija jekk iridu ngħixu sew, mela le, però fija ħafna ferħ ukoll ta' fawx. Fija ħafna ferħ għax l-imħabba ġib il-ferħ ta' veru. Jekk nixtieq verament nispiċċa ntem dawn il-ftit ħsibijiet tiegħi billi nirringrazzjakom u waslu r-ringrazzjament tiegħi fid-djar tagħkom, fil-familji tagħkom. Jekk nirringrazzja l-arċipriet, lis-saċerdoti, l-abbatini, mod speċjali l-abbatini l-kbar, membri tal-kor, katekisti, dawk li jaħdmu fil-Karitas, dawk li jaħdmu volontieri biex iżejnu il-Knisja ġewwa u barra, fl-armar, dawk li jieħdu ħsieb in-nar, il-banda, dawk kollha li jagħtu sehemhom biex kemm jista' jkun Ġesu Kristu u Santa Margherita jibqgħu fiċ-ċentru ta' din il-komunità. Permettu li nirringrazzja wkoll is-soċjetà tal-mużew li qiegħda hawnhekk magħkom li tgħinkom fil-katekiżmu tat-tfal, il-ħafna nies oħra. Ma rrid inħalli lil ħadd barra, lil kulħadd qiegħed ninkludi f'dak li qed ngħid. Ħafna nies li anki jieħdu anke sempliċement dawk li jagħmlu affarijiet żgħar it-tindif tal-Knisja jidhru żgħar, però kieku ma kienx hawn min inaddaf il-Knisja kieku sibniha maħmuġa nal-lejla. Nirringrazzja ħafna nies li jagħtu sehemhom, forsi bil-moħħbi, forsi ma nafux bihom biex din il-parroċċa tista' timxi.